B'investiment ta' 18 miljun euro se ssir ir-reġenerazzjoni ta' Whittle Line li se tinkludi promenade ġdid, titjib fis-servizzi ta' trasport u spazji rikreattivi aħjar għall-familji. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru responsabbli mill-infrastruttura Chris Bonnet fejn intqal li dan il-proġett se jtejjeb il-kwalità tal-ħajja. Ġie spjegat kif il-promenade eżistenti se jinbena mill-ġdid b'faċilitajiet aktar siguri u aċċessibbli. Se jinkludi wkoll il-bini mill-ġdid ta' slipways u mollijiet dan fil-waqt li se jiġi riġenerat il-bandli. Bħala parti mill-viżjoni fit-tul il-proġett jinkludi wkoll l-introduzzjoni ta' servizz ta' ferry bejn Whittle Line u l-Belt Valletta. Min stħarriġ xjentifiku li sar mill-professur Vincent Marmara rriżulta li l-maġġoranza assoluta tar-residenti huma favur dan is-servizz. Il-Ministru spjega li l-fast ferry se jkun akkumpanjat minn servizz ta' trasport ċirkolari fil-lokal biex jiffaċilita l-mobilità u jikkumplementa l-iskeda tal-ferries. Barra minn hekk se jitwaqqaf servizz ta' park and ride mill-park il-ġdid li se jinbena minn Project Green f'Dex impjant ta' Sant'Antnin. Dan bilan li titnaqqas il-konġestjoni waqt li jkun hemm aċċess aktar faċli. U issa wasal iż-żmien li l-poplu Skalis Whittle Line ikollhom marsa skala illi tixeqilhom nerġgħu nġibuh post fejn il-Maltin u anke t-turisti jieħdu pjaċir jiġu hawnhekk u jirrikrew ruhom. Komplementat ferry ħalli issa jekk tiġi Whittle Line. Laqas ikollok bżonn għalfejn tiġi bil-karozza. Taqbad il-ferry mill-belt tal-linja bil-baħar u tasal hawnhekk f'25 minuta. Grazzi. Tkellimna wkoll mas-sindku ta' Whittle Line Mario Calleja. From day one, hands on heart, jiena mill-ewwel ement dan il-proġett. U emment għaliex, iva, l-ewwel nett bħalma semmejt anke fid-diskors tiegħi li persuna ħadd tifranka ħafna anke flus mill-but. Ħadd tifranka anke ħafna ħin. Apparti da, il-parkeġġi semmejna wkoll il-park and ride illi ħajkun flok fejn kien hemm l-impjant qabel ħajkun hemm parkeġġ ta' 350 vettura.